B'daqqa ta' pinna kien iffirmat ftehim soċjali għat-3 snin li ġejjin li permezz tiegħu il-Gvern se tingħata għajnuna finanzjarja ta' ftit aktar minn miljun u nofs ewro lill-għaqda YMCA. L-għaqda YMCA tajn persuni vulnerabbli fejn aktarx ikunu bla saqaf fuq rashom u li jeħtieġu għajnuna fl-immedjat. Din l-għajnuna se tagħti spinta l quddiem lil din l-organizzazzjoni sabiex tkun tista' tifrex is-servizz tagħha fil-komunità. Fej permezz ta' dan il-ftehim, il-YMCA se tkun tista' tagħti servizz ta' appoġġ psikoloġiku u soċjali. Il-Ministru għall-Ġustizzja Soċjali Michael Falzon spjega li dan il-ftehim se jkun qed jiggarantixxi l-użu ta' 34 sodda f'dar Niki Kassar u 14 sodda f'Y Communal Home. Saħaq li permezz ta' dan il-ftehim din l-għaqda se tgawdi minn nofs miljun euro aktar minn dak ta' qablu biex din l-għaqda tkun tista' toffri 50 sodda ġdida u minn dar waħda tkun tista' tibda taħdem minn tnejn. Il-Ministru Michael Falzon qal li preżentament il-Gvern għandu 34 ftehim soċjali ma' 25 għaqda mhux governattiva li l-koll iwettqu xogħol soċjali imprezzabbli fil-komunità. Qal li dan kollu isir b'allokazzjoni finanzjarja ta' aktar minn 10 miljun euro fis-sena. Dover tagħna l-koll li nagħmlu kollu li nistgħu flimkien ma' NGOs u oħrajn biex intejbu l-għaqda soċjali ta' pajjiżna. Min-naħa tiegħu il-kap eżekuttiv tal-YMCA Etnika Milleri faħħar il-ħidma tal-Gvern u qal li dan huwa Gvern li jisma' u li juri solidarjetà lin-nies li jkunu għaddejjin minn sfida f'ħajjithom. L-għan taż-żewġ shelters li llum il-ġurnata grazzi għal dan il-kuntratt se nkunu qegħdin naħdmu bihom mhux se jkun biss qed jagħti saqaf imma se nkunu qegħdin nagħtuhom l-skills li hemm bżonn sabiex dawn jerġgħu lura fi żmien qasir lura lejn is-soċjetà b'mod indipendenti.